il-sidra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, jiena ġa mxerred b'sakrifiċċju. U żmien it-tluq tiegħi wasal. Qabad it-tagħbida tajba. Temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Bil-bqija hemm merfuqa lija il-kuruna tal-ġustizzja li biha dak il-jum ħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux lili biss, imma wkoll li dawk kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dehra tiegħu. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi mxandra sal-aħħar u l-ġus kollha jisimgħu. Hekk ġiet neħlus minn ħadd il-jum. Il-mulej jeħlisni minn kudeni u jħarisni sa ma nasal bis-saħħa tiegħu tas-seba'. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Il-ġabra kienet 1200 is-sitta jkun hawn il-festa tfal, il-ġenituri jġibu l-tfal u jiġu magħhom għaliex mhix ta' tfal biss ta' kulħadd, imma t-tfal se jkunu protagonisti. Għalhekk nistedinkom illi għada jkunu numerużi bħal maħna l-lejl biex niċċelebraw mat-tfal il-festa ta' San Pawl, il-festa ta' tfal. L-erba, l-ħamis u l-ġimgħa ikunu il-ġranet ta' tridu.